Fl-Iraq hemm sentiment ta' ħerqa kbira żjara apostolika li qed jagħmel il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fil-jiem li ġejjin. Għal dan il-Ġiswita Malti fl-Iraq Father Joseph Kassar femma dal-istazzjon saħaq kif din iż-żjara hija waħda storika kif il-Papa Franġisku huwa l-ewwel Papa li ħalla l-Belt Eterna u żar dan il-pajjiż. Papa Franġisku ilu jipprova jiġi li l-istess kien qalli li biex nitlob għalih ħajkun jista' jiġi xi sentejn ilu meta kont iltqajt miegħu ftit minuti, biss ftit minuti f'Ġunju tal-2019. Is-saċerdot Malti tenna kif lura lejn is-sena 2000 il-Papa San Giovanni Paolo II xtaq u prova jżur lill-poplu Iraqqin iżda ma kienx irnexxielu. 21 sena wara is-suċċessur ta' Pietru qed jirfess għall-ewwel darba din l-art mifnija bil-ġerħa tal-gwerer, ġlied u tensjoni. Irid naħseb żewġ affarijiet ewlenin iqawwi lill-insara li hawnhekk il-numru tagħhom naqas ħafna u fl-istess ħin importanti daqsa li jgħaddi messaġġ qawwi ta' paċi hawnhekk fl-Iraq u ta' fraternità bejn il-bnedmin f'dan il-pajjiż tant imkisser mill-gwerra f'dawn l-aħħar 40 sena. Papa Franġisku mistenni jżur il-Knisja tal-Madonna tas-Salvazzjoni fil-kapitali Baghdad, xena li hija sinonima mal-attakki terroristiċi minn 6 persuni tal-hekk imsejħa l-Istat Iżlamiku li splodew u qatlu 56 persuna inkluż Assis. Hawnhekk il-Papa se jkun qed iqatta xi ħin jitlob fejn biskiet tiegħu mistenni jagħlaq ftit mill-ferita ta' bosta li esperjenzaw dawn l-atti krudili. Il-Ġiswita Malti fl-Iraq għalilna li hemm naqra tħassib peress li fl-aħħar jiem seħħew attakki bil-missili mill-ajru iżda qal il-Papa li qed jaħseb biss fis-sigurtà tan-nies. Hemm xi ftit ta' tensjoni minħabba attakki bir-rockets li kien hawn dal-aħħar anke fuq Erbil fejn noqgħod jien u xi jumejn ilu għajna l-Asad il-bot minnha mhux fejn sejjer il-Papa, imma jibqa' wkoll ir-riskju. Il-Papa mhux moħħu fir-riskju għalih li importah is-sigurtà tan-nies. Għal dan wieħed jifhem li l-miżuri tas-sigurtà huma ferm stretti u qawwija. Intant il-qofol taż-żjara se jintlaħaq permezz ta' qudiesa li għaliha mistenni jattendu 10,000 persuna inklużi s-saċerdot Malti. Fil-bidu taż-żjara l-Papa Franġisku iltaqa' mal-Prim Ministru Iraqqin Mustafa Al-Kadhimi.